Il-Qorti tal-Appell ħelset lil kap tas-Segretarjat tal-Kabinett Ryan Spanjol minn kull akkuża ta' sewqan taħt l-influenza tal-alkohol wara li rriżulta li t-test tal-breathalyzer kien emendat bil-bajro. It-tnejn filgħodu l-imħallef Natasha Galja Xiberras li semet l-appell qalet li hemm dubji serji dwar l-affidabilità tal-provi ewlenin li ġew ippreżentati mill-prosekuzzjoni. Fis-sentenza tagħha osservat li l-irċevuta tal-breathalyzer li kellha tkun il-prova kruċjali kienet tinkludi ħinijiet li ġew ikkoreġuti manwalment pinna minn uffiċjal tal-Pulizija. Dan jixħeddel fuq l-integrità u l-preċiżjoni tal-kejl u għal daqstant qatt ma kellu jintuża b'mod legali u raġonevoli biex tiġi stabilita xi ħtija. Il-każ imur lura 22 ta' Diċembru tal-2023 meta Spanjol twaqqaf kontroll ta' rutina ta' traffiku fis-sigħat bikrin ta' filgħodu fit-triq tal-Barrani fil-limiti taż-Żejtun. It-test tal-breathalyzer allegatament wera livell għoli mill-limitu legali, iżda d-difiża sostniet li l-emendi fir-riżultat indikaw li l-apparat seta ma kienx kalibrat kif suppost. Il-prosekuzzjoni referiet għal dak li l-uffiċjali raw fid-der, iżda l-Qorti tal-Appell ġibdet l-attenzjoni li tali sinjali fiżiċi waħedhom ma jilħqux il-livell ta' prova meħtieġ li lin minn kull dubju raġonevoli. Minn barra hekk ukoll ma ġietx ippreżentata evidenza ta' xi sewqan perikolus jew traskurat. Min-naħa tiegħu Spanjol xedt li dakinhar kellu ejja kbira wara ġurnata twila ta' xogħol. Minn barra li wkoll kellu l-influenza waqt li ppreżenta wkoll komunikazzjonijiet li jikkorroboraw l-użu ta' mediċina dak iż-żmien. Għaldaqstant il-Qorti tal-Appell irrevokat is-sentenza preċedenti ta' Mejju 2024 li imponit multa ta' €1,800 u sospensjoni tal-liċenzja għal 6 xhur u liberat lil Spanjol minn kull ħtija. Il-Qorti ħasret id-deċiżjoni ta' Tribunal tal-Ippjanar li kienet ikkonfermat permezz tal-Awtorità tal-Ippjanar għal proġett ta' żvilupp fuq Kemmuna li jinkludi lukanda 16 villa u 44 pixxina. Għaldaqstant il-każ irid jerġa' jiġi eżaminat mit-Tribunal. Id-deċiżjoni ssegwi kawża minn numru ta' għaqdiet ambjentali li ilhom snin jopponu l-proġett fuq il-bażi ta' impatt qawwi ambjentali u telf ta' habitats naturali. Oriġinarjament it-Tribunal tal-Ippjanar kien ċaħad 11 ilment tal-NGOs u konferma l-permess fejn sostna li l-miżuri ta' mitigazzjoni kienu adegwati. Il-proġett immexxi minn HV Hospitality tal-Grupp Healy jinvolvi investiment ta' €170 miljun u jinkludi lukanda ġdida, bungalows u faċilitajiet turistiċi. L-iżviluppaturi li tennew l-impenn lejn il-proġett qed isostnu li se jsir restawr ambjentali sostanzjali.